L-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni tinsab għaddejja b'rittmu li tirdoppja n-numru ta' spezzjonijiet fuq siti ta' kostruzzjoni meta mqabbel mal-2021. Ir-rapportat dan il-Gazzetta The Times fil-ħarġa tagħha tas-Sibt kif spjegat li sal-Lulju ta' din is-sena saru 7,159 spezzjoni, medja ta' 34 spezzjoni kuljum. Meta wieħed iqabbel dan mal-2021, is-sena li fiha twaqfet l-Awtorità, jinstab li f'dak il-perjodu saru 6,286 spezzjoni, medja ta' 17 il-spezzjoni kuljum. Fis-sena ta' wara jiġifieri l-2022 saru b'kollox 10,298 spezzjoni, jew medja ta' 28 spezzjoni kuljum. Fl-ewwel 7 xhur ta' din is-sena l-istess awtorità ħarġet 424 multa, medja ta' 60 multa kuljum. Fl-2021 ingħataw biss 68 multa fil-waqt li fl-2022 ingħataw 129. Dan ifisser li l-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni qed tagħti 10 darbit iktar multi mill-2021. Dan jista' jiġi attribwit tal-leġiżlazzjoni l-ġdida li daħlet fis-seħħ f'Diċembru tal-2022. Intant inħarġu 259 ordni biex jieqfu x-xogħlijiet bejn Jannar u Lulju. Dan meta kumparat ma' 59 biss fl-2021 u 350 ordni tul is-sena li għaddiet kollha. Quddiem dawn iż-żidiet fl-infurzar mill-Awtorità, il-Kap Eżekuttiv Jesmond Muscat sostna mal-istess gazzetta li n-numru tal-uffiċjali li jispezzjonaw is-siti ta' kostruzzjoni żdiedu b'10 biex bekk b'kollox illum hemm 21.